Id-deputat nazzjonalista Joe Giglio huwa deputat ieħor ta' Bernard Grech li jitkellem mingħajr il-fatti f'idejh. Waqt il-programm Għawdex jitkellem imxandar fuq ir-radju tal-Knisja, il-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-Intern saħaq li l-Pulizija fil-Komunità, proġett li daħħal dan il-Gvern u li issa beda jiġi estis mal-pajjiż kollu, għandhom ikunu jistgħu jieħdu l-azzjonijiet fit-triq. Jekk membru tal-Korp tal-Pulizija li jkun qiegħed stazzjonat mal-Community Policing jirrikorrilu xi kontravenzjoni, jirrikorrilu xi ħaġa li mhux kif suppost, jirrikorrilu li għandu bżonn jirrapporta xi ħaġa, jiena nħoss li l-community policing għandhom ikunu imrawmin ukoll sabiex dak li jaraw, dak li jirrapportaw, dak li jiskopru, ikunu jistgħu wkoll jaħdmu fuqu. Dlon kienet l-ispettur Gabriel Gatt li tmexxi reġjun ta' Pulizija fil-Komunità u li kienet mistiedna fil-programm li korreġiet il-fatti skorretti ta' Giglio. Din xtaqt nkellem il-Dr. Giglio fuq hawn kollax smajta diġà darba oħra f'intervista li kellu ta' qabel din. Tajjeb li ngħidu l-Dr. Giglio li l-Community Police huwa pulizija bħal-mem ġewwa d-distrett. Jiġifieri l-ammont ta' ċitazzjonijiet, l-ammont ta' foot patrols, jiena nikret nitkellmu fuq Għawdex. F'dalu ħar xarejn, ġifiri saru fuq 2000 sija patrols garantiti, mux ġast ħriġna, ġifiri 2000 u over sija garanzija u ċitazzjonijiet u taħrikiet u jekk iltaqgħu ma' krejn bla permess ħadmuh ma ċemplux l-assa biex jinvestigaw ma' ġifiri Community Police huwa pulizija bl-istess poteri li għandu pulizija kwalunkwe, ġifiri we are all one police officer, ġifiri we are all one. L-istess uniformi u l-poteri huma l-istess. L-ispettur Gabriel Gatt irrimarkat li jaweġġa għalija li kummenti ta' Giglio jitfgħu f'dawl differenti lill-Pulizija fil-Komunità. U jiena li jiena spettur anke ressaq in-nies il-qorti. Ġifieri jiena aħna qegħdin hemmhekk biex innaqsu il-burden minn ġewwa l-ases. Ġifieri li tkun ukoll tmur. Meta nirringrazzjak għax niċċara tweġġani tu 85% ta' residenti li jgħixu f'żoni fejn hemm l-uffiċjali tal-Pulizija fil-Komunità raw titjib fil-lokalità tagħhom wara l-introduzzjoni tal-Pulizija fil-Komunità. Din mhix l-ewwel darba li Joe Giglio nqabad igervex dwar ħidmet il-Pulizija fe waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-aħħar jiem quddiem it-Tepo spiċċa jħawat il-fatti għax stħarriġ uffiċjali ma oġbux. Dan l-istħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea wera li 70% tal-Maltin għandhom fiduċja fil-Pulizija. Giglio anke ġieli waqqa' żuffiett ħidmet il-korp tal-Pulizija b'diskorsi fil-Parlament, iżda fl-aħħar kummenti fuq il-medja ġralu bħal David Aġus, ieħor li nqabad ma jafx il-fatti fuq ix-xandir fl-aħħar jiem fuq tema oħra, din id-darba fuq il-pensjonijiet. Number one, naħseb li l-pensjonanti tagħna m'għandhomx inqabdu bit-taxxa. Pensjoni ma tinqabad xejn.